Dik li wettaq l-Awditur Ġenerali ma kienx investigazzjoni u għalhekk ma kienx hemm bżonn jinstemaw verżjonijiet differenti dwar in-nuqqasijiet kbar fl-operat tal-Ene Malta. Sar dan l-Awditur Ġenerali Anthony Mifsud kif kjarifika li dak li wettaq l-uffiċċju tiegħu kien eżerċizzju ta' awditjar. Kien eżerċizzju li twettaq indipendentement minn kif jaħsibha Austin Gatt li dak iż-żmien kien responsabbli mill-korporazzjoni. L-ex-chairman Alex Tranter u l-ex-uffiċjal responsabbli mill-finanzi Pippo Pandolfino. Mu veru xejn stqar l-Awditur Ġenerali li ġew preżentati noti personali daqs li kieku kienu noti li ttieħdu waqt ix-xiri ta' żejt li jiswa il-miljuni. Huwa diffiċli li wieħed jemmen li t-taħżiż li sab l-Awditur huwa fil-verità l-unika noti li kienu jittieħdu. Madana kollu kif spjega l-Awditur stess meta wieħed iħażżes noti personali ma joqgħodx jiffirmhom jagħmilhom ġo envelope u jżommhom ġo safe. Dan kollu ħareġ wara li l-ex uffiċjal finanzjarju tal-Ene Malta Pippo Pandolfino ilmenta mal-Gazzetta The Times li dawk li wera r-rapport tal-Awditur ma kinux għajr in-noti tiegħu. Pandolfino saħansitra wasal jgħid li kien messu ġie konsultat waqt li sar l-awditjar. Austin Gatt u Alex Tranter ukoll donnom ma femux il-kunċett ta' awditjar u lmentaw li kienu messhom ġew intervistati jew mitluba l-verżjoni tagħhom tal-fatti. Minkejja li qed jilmentaw li ma nstemax leħinhom, issa li ħarġu l-ineffiċjenzi tal-Ene Malta, dawn l-istess nies qed jirrifjutaw li jwieġbu għad-domandi tal-poplu Malti wawċi. L-oppożizzjoni għadha ma tax raġuni waħda valida dwar ix-xiri taż-żejt minn Gvern Nazzjonalista. Ar minn hekk, il-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil qed jiddefendi lil Austin Gatt billi jgħid li issa li m'għadux fil-politika jista' ma jwieġibx għall ineffiċjenzi kbar u nuqqas ta' etika li bihom intefqu flus il-poplu. Fl-istess waqt, l-istess Simon Busuttil għaddu sal-lum ma lissen l-ebda kelma li kien lest li jassumi r-responsabilità bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Ta' min ifakkar li lura fis-sena 2011, Tonio Fenech li dak iż-żmien kien Ministru kien sostna li l-proċess ta' xiri taż-żejt kien wieħed trasparenti u li ma kellu l-ebda oġġezzjoni li l-Awditur Ġenerali jagħmel il-verifiki tiegħu. Illum il-ġurnata dawn il-verifiki ixxokkjaw lil kull ċittadin Malti u Awċi. Fid-dawl ta' din l-attitudni muta tal-Partit Nazzjonalista u fġieħi trasparenza u l-ġustizzja, il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi ressa il-każ quddiem il-Kummissarju tal-Pulizija.